Il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jitkellem dwar kif jista' jinħoloq xogħol ta' kwalità tajba u pagi tajbin f'Għawdex għall-Lawċin u għax il-Partit Nazzjonalista dejjem kellu u għatandu lil Għawdex fiċ-ċentru tal-ħidma tiegħu fl-aħħar jiem it-tiġdid tal-partit qed ikomplu wkoll f'din il-gżira. Hekk qal il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech waqt l-attività politika fir-Raba' Għawdex. Hemm spjega kif dan it-tiġdid sarra f'entużjażmu ġdid bl-esperjenza ta' nies li servew għal snin mal-enerġija ta' numru ta' żgħażagħ li qed jidħlu fil-kumitati sezzjonali tal-partit għall-ewwel darba. Bi gvern immexxi minni kull fejn hu possibbli ħaddiema Għawċin f'Malta iridu bil-fors u mingħajr għażla sakemm għax ma jkunux iridu huma stess jingħataw mill-inqas jumejn fil-ġimgħa teleworking ħalli huma jaħdmu stess jew mid-dar jew f'Għawdex stess. Jekk tassew nemmnu fl-inizjattivi, l-inizjattivi rridu inwettquhom għax aħna rridu illi inti tkun fiċ-ċentru tal-politika tagħna. Bernard Grech fakkar li l-Partit Nazzjonalista jqis lil Għawdex gżira reġun u għalhekk li għaddejja l-ħidma dwar ir-rapport li talab hu stess dwar il-qagħda soċjo-ekonomika ta' din il-gżira b'ħidma koordinata mill-Kumitat Reġjonali u mid-deputati flimkien mal-kandidati tal-partit f'Għawdex. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista fakkar kif il-partit immexxi minnu diġà qal li jrid kunsill reġjonali għal Għawdex elett mill-Lawċin u poteri eżekuttivi u finanzi adekwati biex jaħdem. Dan fil-waqt li jrid ukoll trasport tal-merkanzija bejn Għawdex u l-Port il-Kbir jew il-Port ta' Marsamxett. Fakkar ukoll kif kien il-Partit Nazzjonalista li ressaq mozzjoni biex jitwaqqaf kumitat parlamentari għal Għawdex. Madankollu l-Partit Laburista ipprova joqtlu billi jagħmel 5 xhur ma jlaqgħux. Bernard Grech qal li wara li diversi medet ta' art kienu reġistrati minn fondazzjoni għaddit sena minn meta Roberta Bela żar lill-familji mill-quta iżda ma sar xejn u l-inkwiet ta' dawn żdied u mhux naqas. U għax il-proċess jidher li ma sar sew, il-Partit Nazzjonalista se jkun qed jassigura li tinstab soluzzjoni billi jkompli jagħmel pressjoni. Fl-istess waqt ħabbar li jekk il-Gvern Laburista jibqa' ma jsib soluzzjoni, Gvern imexxi mill-Partit Nazzjonalista jinvestiga serjament u maliex kien nuqqas li jinstab, ir-reġistrazzjoni tkun irtirata u jekk hemm bżonn il-liġi tinbidel kif meħtieġ. U allura qegħdin inweduhom li jekk il-Gvern jibqa' ma jsolvix, Gvern Nazzjonalista immexxi minni se jkun qiegħed iħares lejn il-proċess u malli jsib nitfa' illi saret korruzzjoni jew nitfa' illi saret xi ħaġa li mhux posta, aħna se nkunu qegħdin nħassru ir-reġistrazzjoni u nagħtuhom l-opportunità illi huma jirreġistraw id-djar tagħhom, li jirreġistraw l-eliqi tagħhom, li jirreġistraw il-post fejn huma joqogħdu suppost f'post seren. Dwar il-proposti għal qasam tal-enerġija li ħabbar fl-aħħar jiem, Bernard Grech qal li dawn għandhom l-iskop li titjib il-ħajja bit-traħħis fil-kontijiet tad-dawl illum iżda anke għall-ġenerazzjoni li jmiss. Spjega li għall-Partit Nazzjonalista u importanti li 10 u 20 sena oħra u li jsibu pajjiż f'saħħtu. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista refera wkoll għad-diskussjoni dwar il-possess tal-kannabis għall-użu personali responsabbli fejn fakkar kif bħalma kien fl-2015 il-Partit Nazzjonalista jibqa' favur li jiddiskuti miżuri li jiddikriminalizzaw dan. Fl-istess waqt qal li l-partit immexxi minnu jibqa' favur it-tfal tagħna u li dawk li hawn fil-vizzju ta' droga jkunu mejjuna. Bernard Grech qal li kwalunkwe leġislazzjoni trid tkun tifforma parti minn pjan nazzjonali li jindirizza bis-serjetà il-problema tal-abbuż ta' droga u sostanzi, tant li jipproponi miżuri biex jitwaqqaf l-abbuż. Għalhekk kif din il-leġislazzjoni tkun ippubblikata, il-Partit Nazzjonalista se jara kif din titjib u tissaħħaħ. Dwar il-pandemija, il-kap tal-Partit Nazzjonalista nnota kif fl-aħħar jiem il-Gvern kompla jadotta proposti tal-partit imexxi minnu fil-maniġġar tal-pandemija. Minnaħa l-oħra appella lill-Gvern biex ikun aktar kawt issa li ġie stabbilit li hawn ukoll il-varjant ieħor tal-Afrika ta' Isfel.